Daqqu s-7 ta' filgħodu. Il-kaxxi siġillati jibdew in-nies jivvotaw f'tem ta' 15-il siegħa seħħet ir-rieda tal-poplu. Il-poplu għażel gvern laburista ieħor. Jiena, Joseph Muscat, solennement naħlef. Dr. Joseph Muscat reġa' sar Prim Ministru. L-għaqda rebħet fuq il-firda. Il-propostu l-weddiet kostit rebħu fuq il-koalizzjoni ta' konfużjoni u beda it-twettiq ta' manifest elettorali ieħor. F'4 snin ta' gvern laburista ġdid, gvern għan-nies, komplow isiru uħud mill-akbar riformi soċjali ta' pajjiżna. Ftit xhur biss wara l-bidu tal-leġislatura oħra fl-2017, koppji omosessuali issa setgħu jiżżewġu bid-drittijiet kollha bħal koppji oħra. Issa mhux unjoni ċivili biss. Mill-baġit ta' sena wara bdew jingħataw il-festi pubbliċi li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa. Gvern laburista ta' lura aktar ħin mal-familja li kien gvern nazzjonalista. Il-ħaddiem baqa' jiġi inċentivat biex jaħdem u premjat bir-rifużjoni tat-taxxa u l-pensjonanti baqgħu jieħdu żieda wara l-oħra. F'dawn l-4 snin beda jinbidel wiċċ pajjiżna. L-infrastruttura ta' pajjiżna għaddiet minn rivoluzzjoni f'4 snin biss. Beda il-proġett ta' investiment ta' 700 miljun euro f'7 snin u r-riżultat diġà nistgħu narawh illum. Batta toroq lesti u proġetti kbar li tlestgħu bħal Marsa Junction u oħrajn li nsabu fuq l-għadba ta' tlestija bħas Central Link. Fil-qasam soċjali seħħet rivoluzzjoni siekta, dik li twiżen min l-aktar jeħtieġ u tippromovi l-bżolija. Soċjetà ġusta għax hekk jixraq. Fil-lokaltajiet tagħna għaddej xogħol fuq l-akbar proġett ta' housing soċjali mis-sebgħinijiet, iżda mhux biss. Daħlu riformi fil-liġijiet tal-kera saħansitra l-kirjiet ta' qabel l-1995 biex tassew is-sidien u l-inkwilini jieħdu dak li hu tagħhom. Fl-edukazzjoni kienu 4 snin ta' ħidma fejn issaħħet l-infrastruttura ta' skejjel eżistenti u l-bini ta' oħrajn bħal iskejjel primarji ġodda bl-isbaħ ambjent ta' tfal tagħna fil-Qawra u f'Witelgħin. Aktar persuni b'diżabilità bdew jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Biżżejjed ngħidu biss li f'għawdex il-persuni b'diżabilità jirreġistraw naqsu b'65%. Fuq kollox l-ekonomija ta' pajjiżna komplet tikber u l-finanzi tal-pajjiż komplew jissaħħu biex minn deficit kellna surplus. L-ekonomija li tant swiet frott l-għaqal ta' dan il-gvern biex illum taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela, pajjiżna tmexxa waqt pandemija li sa ftit ta' xhur ilu ftit ħasbu kemm se tħalli impatt fuq id-dinja. Il-poplu sab gvern li joħloq bilanċ bejn is-saħħa u l-għajxin tal-familji Maltin u Għawċin. Fuq kollox kien hemm gvern li ma xaħħaħx biex l-investiment li baqa' jsir fil-qasam tas-saħħa għamilna wkoll pajjiż ta' suċċess fejn jidħol il-programm ta' tilqim bix-xir tal-vaċin u llum l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea li laħaq l-immunità għall-virus kontra l-COVID-19. Illum fel ukoll sena u nofs ta' tmexxija ta' pajjiżna minn Robert Abela, pajjiżna kompla jgħaddi minn aktar riformi anki waqt l-akbar kriżi globali fl-istorja riċenti tad-dinja. Riformi fil-qasam tal-ġustizzja li kisbu t-tifħir ta' qatt ta' istituzzjoni barranin u deċiżjoni diffiċli kemm huma diffiċli li ttieħdu. Fuq kollox f'dawn l-4 snin, inżeret iż-żerrija l-aktar ugwaljanza bejn is-sessi mhux biss fuq il-post tax-xogħol iżda anki fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. L-ambjent kien qasam li pajjiżna diġà beda jaqdef fosthom bit-tneħħija tal-plastik użat ta' darba u mira ambizzjużi oħra fosthom dwar l-użu tal-karozzi elettriċi u l-ħelsien bil-karbonju. Fuq kollox dan il-gvern kompla jinvesti fin-nies. Qed ikompli jaħdem fuq it-titjib tal-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer, ikompli jbiddel u jifhem realtajiet tal-familji tal-lum bħal bidliet fil-liġi tad-divorzju u riforma proposta fil-liġi tal-kannabis u jħares lejn l-innovazzjoni bħala għodda n-negozji li b'reżiljenza l-għajnuna tal-gvern bħal Covid Wage Supplement u l-bżolija tagħhom qed iħarsu lejn l-irkupru mill-pandemija. Gvern immexxi minn Robert Abela mhux iħares lura iżda l-quddiem biex ilesti lil Malta l-għada, dik l-għada fejn pajjiżna jimraħ f'orizzonti ġodda u jkompli jikber fil-prosperità ġdida.